Akkużi serji fil-konfront tal-Prim Ministru intħil fil-ġudikatura li għala bela l-flus jiġu qabel l-indipendenza tal-qrati kollha akkużi ġejjin minn imħallef sedenti fil-konfront ta' Roberta Bela u akkużi il l-Prim Ministru fl-ebda ħin ma ċaħat. Iżda wara akkużi xokkanti fuq kif Abela fost l-oħrajn prova juża tattiċi ta' bullying biex jinfluwenza l-qrati, Abela qed jibqa' jirrifjuta li jikkummenta rigward dawn l-allegazzjonijiet serjissimi. L-imħallef Wenzo Mintoff qal illi inti rajt aktar il-flus milli ir-rispett lejn il-ġudikatura. Dawn huma akkużi serji ħafna speċjalment ġejjin minn imħallef sedenti għal Prim Ministru. Inti mhux ser tikkummenta ġifieri. Ironikament imbagħad lill-Kummissarju tal-Istandards ngħidlu l-qas tħallas ta' dik il-kawża ma dik hija xi ħaġa sekondarja. Mhux qed irrispondi għal dawn l-akkużi. Le, ma tarax mela jiena. Mhux ħadd wieġeb ġifieri xejn. Ma tarax ma dak jiena nagħmlu quddiem l-organu ġudizzjarju. Tifhem li huma affarijiet serji dawn l-akkużi. Imma permettili dana l-etika li hija marbuta mal-kariga tiegħi titlob illi dat tip ta' mistoqsijiet jekk niġi mistoqsi mill-Kummissarju tal-Istandards inweġibhom lilu u ċertament mhux ir-rwol li jien noqgħod nirribatti jew nispjega dak li jgħid imħallef dak li qal imħallef issa. Qalu Se ta' tirrendi kont lill poplu forsi dawk li qaraw litra u baqgħu mistaġba b'dawn l-akkużi. Dak irrendi kont jekk niġi mistoqsi biex inweġeb għalih ngħidu quddiem il-Kummissarju tal-Istandards. Apparti minn hekk, il-Prim Ministru stqarru wkoll li dak li qal imħallef Mintoff dwar intħil minn naħa ta' Bela fuq il-ġudikatura essenzjalment mhux minnu anki wara li l-imħallef Mintoff għal dan kollu taħt ġurament. U ċertament ma jiffigurax fuq l-għażla dak jew kwalunkwe episodju ieħor fuq l-għażla tal-Prim Imħallef. Ħalluni ħalli kont ċar ħafna f'dak illi qedlek ma kien hemm assolutament ebda intħil. Mistoqsi dwar jekk hux ser jagħmel kif issuġġerilu l-imħallef Wenzo Mintoff, ċoe li jirrekuża ruħu mid-deċiżjoni dwar il-kariga minħabba raġunijiet illi taħt ġurament tal-istess imħallef Abela konferma li mhux ser ikun qed jagħmel dan. L-imħallef Mintoff talab biex inti tirrekuża lilek innifsek mit-taħdid għal Prim Imħallef ġdid. Ħadd tkun qed tagħmel hekk? Jien ma nistax nabdika minn funzjoni ewlenija li tispetta lili anke bil-Kostituzzjoni. Jiġifieri xogħli huwa li nżomm il-kriterji illi huma purament relatati mal-eventwali għażla. Dwar l-allegazzjonijiet fuq il-każ ta' Paqpaqli u kif skont Mintoff kellu jieqaf lil Abela wara manuvri ta' dħil, il-Prim Ministru qal li ma jiddispjaċih xejn minn dak kollu li ġara. Għandek regress fuq kif kellimt miegħu l-imħallef Mintoff? F'liema każ? Fil-każ ta' Paqpa. Le, assolutament jien għamilt xogħli. Skont, assolutament le. Fil-waqt li konferma wkoll li ma komunikax mal-imħallef Wenzo Mintoff minn meta bat din litra. Wara rapportaġġ tal-lum kellek ċans titkellem mal-imħallef Mintoff? Le, assolutament ma tkellimx mal-imħallef Mintoff. Bil-Prim Ministru Abela surrealment iġib ruħu bħalli kieku xejn mhu xejn, Babela jisħaq illi issa dak li ntqal laħaq intqal. Ġifieri ma ħajjiġri xejn issa daqshekk. Dik hija x'kiteb l-imħallef Mintoff. Kidbu? Intant dan l-istazzjon staqsaw koll il-membru parlamentari laborista u ex-ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis fejn kompla joħroġ biċ-ċar l-inkwit kbir fih dan il-Partit Laborista b'Zammit Lewis jgħid li jinsab inkwetat ferm. Inti temminhom l-akkużi li jagħmel Wenzo Mintoff fuq il-Prim Ministru ta' Malta? Hemm proċess għaddej, però ovvjament ma nistax ngħid li m'iniex inkwetat bis-sitwazzjoni. Il-kummenti tiegħek inkwetanti qed li inkwetanti, però ħadd tkun qed tissemma leħnek internament. Il-kumment internament jiena mhux internament anke esternament insemma leħni, ċertament li jien inkwetat bis-sitwazzjoni u hija ħasra li emendi importanti li saru fl-2020 spiċċajna f'di sitwazzjoni llum. Apparti li saħaq ukoll li jinsab disappuntat bil-Prim Ministru u l-mod kif il-Gvern tiegħu stess mexxa dan il-proċess. Naqas il-Prim Ministru? Naqas kull persuna li kien involut fil-proċess. Matthew Polidano għal Net News.